Il-korp iċċelebra il-210 anniversarju mit-twaqqif tiegħu. F'San Ġwan kulħadd kien preżenti, iżda fost il-membri tal-korp anke waqt din iċ-ċelebrazzjoni evidenti fuq wiċċhom l-element ta' demotivazzjoni kaġun ta' tmexxija preżenti, speċjalment wara li fl-aħħar jiem saru jafu il-Gvern ġeddet il-kuntratt ta' Angelo Gaffa. Fl-omilija li saret għal din l-okkażjoni l-Arċisqof għamel referenza l-Evanġelju tal-ġurnata li referi għan-naċ qalb lil-pub illi huma mibgħuta f'ambjent ostili u mhux faċli. L-Arċisqof fisser kif bħal disċipli min qed jiġġieled il-kriminalità, il-korruzzjoni u l-abbuż tal-poter huwa mibgħut bħal naċ qalb lil-pub. Hawn Monsinjur Xikluna tkellem dwar l-importanza li kull uffiċjal tal-Pulizija ma jiġix kompliċi bis-silenzju, bl-inkompetenza jew bin-nuqqas ta' ħeġġa. Is-safa huwa li wieħed ma jiġix korrott mill-ambjent li jrid jiġġieled, lanqas ikun kompliċi miegħu. Il-kompliċità tista' tkun bis-silenzju, jew bl-inkompetenza, jew bin-nuqqas ta' ħeġġa. Jiena nawguralkom li s-safa tagħkom ikun żelu fl-aġir, viġilanza, imma fl-istess ħin ukoll il-ħeġġa li wieħed jimxi skont il-liġi mingħajr ma jħares lejn l-uċuħ. L-Arċisqof insista fuq il-protezzjoni tal-legalità f'pajjiżna, l-prosekuzzjoni u l-investigazzjoni ta' kull min ħassar it-tessut soċjali u jkisser ir-reputazzjoni għax dan huwa bħal kankru